Wara li l-kap eżekuttiv tal-PBS u l-uffiċċju tal-Prim Ministru kkonfermaw li kien Anton Attart l-uffiċjali tal-PBS preżenti għal-laqgħa bejn Franco De Bono u Lawrence Gonzi, il-Partit Laburista qal li din hija konferma ta' kemm il-Public Broadcasting Services Limited jifforma u qed jilgħab parti importanti fil-magna partiġjana ta' Gonzi PN. Hija xokkanti li llum għandna konferma li kien il-kap eżekuttiv tal-Public Broadcasting Services li kien preżenti għal dik il-laqgħa. U aktar xokkanti dak li iddikjara Gordon Pisani mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru li qal li dik ma kienx laqgħa ta' medjazzjoni, indika bl-aktar mod ċar li dik kienet laqgħa illi matula ġiet diskussa strateġija li skont Franco De Bono stess it-topic tagħha kien kif ser inħarxu l-attakk kontra l-Partit Laburista. U hawnhekk għandna uffiċjal tax-Xandir Nazzjonali jieħu sehem f'laqgħa ta' strateġija biex jiġi attakkat aktar bl-aħrax il-Partit Laburista. Ġino Kaw kif fakkar kif id-deputat Franco De Bono ddikjara li fil-laqgħa mal-Prim Ministru ġie mħeġġeġ biex jattakka lill-Partit Laburista. La darba Anton Attart ikkonferma li kien fil-laqgħa u ma kienx sempliċi medjatur wieħed għandu jifhem li huwa ħassem f'din id-diskussjoni li fiha tfasslet strateġija kontra l-Partit Laburista. Ġino Kaw qal li l-aġir ta' Anton Attart huwa ksur sfaċċat tar-regolamenti li fil-kapaċità tiegħu ta' kap eżekuttiv huwa fid-dmir li jara li jkunu segwiti mill-impjegati kollha tal-PBS. Temm jgħid li dan il-każ jikkonferma kif Gonzi PN qed juża bla skruplu ta' xejn il-PBS għal finijiet partiġjani tiegħu u jitfadawl fuq l-attitudni partiġjana li qed tkun segwita f'diversi produzzjonijiet li jxandru fuq il-PBS immexxija minn Anton Attart.